Li timxi tikteb is-suq u tara huma kollha affarijiet li ta' kuljum nagħmluhom mingħajr sforz żejjed. Madankollu dawk li jbatu mill-kundizzjoni tal-isklerożi multipla jgħixu realtà bil-wisq differenti. Din il-kundizzjoni ma tħallix il-messaġġi mill-moħħ jaslu b'mod normali u għalhekk tolqot lil min isofri biha f'kull aspett ta' ħajtu. Is-sintomi jinkludu diffikultà fil-viżjoni, fil-mobilità u fil-koordinazzjoni u f'ċertu każi l-persuna jħossu kollu ġieħ, ejja kbira, emozzjonijiet negattivi u saħansitra jista' jsiba bitqila biex jitkellem. One News tkellem ma' persuna li xtaqet tibqa' anonima li tbati minn din il-kundizzjoni fejn spjegat kif ħajjitha nbidlet ta' taħt fuq wara li bdiet torqdilha saqajja. U mort l-iskola niftakar, rrid nitla' tara għax kelli lecture fuq. U niftakar bdejt nimxi u naqal, nitlattara xu naqal, nitlattara xu naqal. U ċempilt id-dedi u għatlu dajja li għet nimxi u naqal, għatlu ma jistax nuqotaw. Ta' meta mbagħad kienet gravi, bdejt nara doppju, mort għand l-optician u għalli għandi bżonn luċċali. Fil-waqt li l-optician tiegħi personali għalli m'għandekx bżonnu u neħħijuli. Għalli għamilu hemm luċċali anke biex issuq bih. Għamiltu, xorta bqajt nara doppju. Il-biża' kbira li għandha hija li s-sintomi jistgħu jiggravaw maż-żmien. Jina ammetti jina naħseb hija kull xewqa ta' mara li kollha tfal. Sewwa u jina naf li meta jkollok it-tfal għandek iktar ċans li jkollok relapse. U nkun onesta, kull meta niltaqa' ma' xi ħadd li għandu l-MS u tkun mara l-ewwel ħaġa li ngħidilha nparla magħha u hekk u ngħidilha għandek tfal dejjem. U pereżempju tgħid liva ngħidilha kellek relapse, qalu liva, eżempju kien hemm min l-ewwel wieħda kellha tliet trabi l-ewwel waħda li għadit l-idea, it-tieni tarbija qalet li hemm saqajja u t-tielet tarbija ġiet kompletli namma. Carmen Muscat, il-President tal-Assoċjazzjoni li tilqa' fih ħdana persuni li jbatu b'din il-kundizzjoni, spjegat il-ħidma li ssir ma' min ibati b'din il-kundizzjoni. Bħala soċjetà aħna ngħinu billi nibatu fiżjoterapisti u occupational therapist fid-djar tagħhom. Aħna nissussidjawhom. Aħna nħallsu l-parti kbira minnha u il-membru ħallas parti żgħira. Minn barrek għandna psikologa wkoll fis-soċjetà, għandna psikjatra u għandna assis ukoll. Filwaqt li f'pajjiżna u nilfuq minn 350 persuna li jbatu minn din il-kundizzjoni huma biss madwar 100 li qed ifittxu l-għajnuna tas-soċjetà.